bonġu tħawdunix, għax il-mamma sibnix, u wiċna maħsilnix. Allura twaqfunix, għax ġadna ma qomnix, tal-linja telfunix, għal-taxi flus mannix. Issib xufir maħnix, fil-ħin ma jwassalnix, tax-xogħol ma jemnunix, skuż oħra żgur m'għandniex. għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew maħniex. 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 Grazzi ħafna lil Vince Fabri, ħabibi kbir tiegħi imma llum inaqgħod magħna sabiex nibdew il-programm bis-sigla tal-programm Aħna jew maħniex. Tiftakru ovvjament dan kien parti importanti tal-karriera tiegħek ukoll. Kważi fil-bidunet tal-karriera tiegħi. Ekku, debut ta' ħafna persuni u anka ta' ħafna atturi. Fosthom anka Peppi Azzopardi li jgħat magħna hekk fuq Stefanu u anka Joe Saliba li minn hawn ftit ieħor se nmorru ftit lura fi żmien fit-taqsima dak kien żmien u se niftakru ftit dwar dan il-programm Aħna jew maħniex. Però qabel xejn ħanka kantalna Vince kanzunetta oħra minn dan il-programm li jisimha Pawlu Pawl, però Vince adatta l-klim tagħha u vera. Aġġornajni ftit. Aġġornajta ftit u llum il-festa ta' San Pawl u allura dinja relevanti ħafna anke għal kuntest politiku tal-lum, qed nitkellmu anke dwar ir-refuġjati, imma anke fil-kuntest tal-festa tal-lum insomma. Però qabel ma nisimgħu l-kanzunetta ta' Vince, ejjew nerġgħu niftakru kif kienet is-sigla ta' Aħna jew maħniex. Ħanaraw. Ħalluna twaqfunix, b'xi bonġu tħawdunix, għax il-mama sibnix, u wiċna maħsilnix. Ħalluna twaqfunix, għax għadna ma qomniex, tal-linja telfunix, għal-taxi flus m'għandniex. Issib xufir maħniex, fil-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, skuż oħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew maħniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew maħniex. Ħalluna twaqfunix, b'xi bonġu tħawdunix, għax il-mamma sibnix, u wiċna maħsilnix. ħalluna twaqfunix, għax għadna ma qomniex, tal-linja telfunix, għal-taxi flus m'għandniex. Issib xufir maħniex, Fil-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, skuż oħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix,
Paolo, amana Paolo, Paolo, jekk dal-pajjiż terġa' tinkalja għall-biċ bar, attent għax din id-darba naqfluk taħt indar ġo ħalfar, m'għandekx ċans id-dur tibritka jekk tasal hawn bla passaport fuq bir-refuġjati jekk inkeċċuk ma tinix tort. Paolo, terġa' tiġi Malta. Paolo, terġa' tiġi Paolo, naħtu parir biex tifrankalna ftit inkwiet dit-darba tiqafx fostna Aruba iqqas sejjer trid m'hemmx għalfejn terġa' tinqala biex merba kbira terġa' tuq għax klimek baqa' f'qalbna għalkemm li bnieh ta' taħt fuq. Paolo, terġa' tiġi Malta. Paolo, terġa' tiġi Paolo, terġa' tiġi Malta. Paolo, terġa' tiġi Paolo. Proset u grazzi hemmhekk lil Vince Fabri, kantawtur li jiena jogħġobni ħafna, imma wkoll li niftakruh fil-sensi li aħna ħnejhom maħniex. Vince issa jaħdejha fuq is-sufan biex tingħaqad ma' Pepi Azzopardi u ma' Joe Saliba illi kienu fost l-atturi u anke li mħuh wara dan il-programm tant popolari. L-ewwel nett kif kolli nsaqsikom sakemm jingħaqad magħna Vince, għaddi Vince. X'ġeneru ta' programm kien? Ġifieri kif nistgħu niddeskrivuh dan il-programm aħna ħnejhom maħniex? Naħseb li kien l-ewwel programm satiriku televiżiv li qatt f'Malta. U inti ġieli tiddeskrivuh ukoll bħala reality show. Reality show għaliex dik iktar tard, insomma, konna għamilna reality show f'programm ieħor m'għandux jaqsam aħna u maħniex. U kienu kitbulna daw tal-kumpanija li kienu għamlu reality show madwar id-dinja, insomma. Tal-Big Brother u tal-Big Brother u U kienu għallu speċi li qed nimitaw il-formola tagħhom. U jiena kont argumentajt illi fil-verità, jekk toqgħod taħseb ftit aħna ħdew maħniex, qabel il-Big Brother kien qabad grupp ta' nies tafahom ġo kamra ma jistgħux joħorġu, eżatt kif jagħmlu huma ġifieri il-formola. Il-kunċett speċi ta' kien għalkemm batturi u mhux. Insomma, dik atturi imma atturi li kienu anka minnhom toħroġ il-karattru tagħhom, ġifieri jekk kellna żewġ maħbubin li kienu Paolo Mintoff u Denise, fil-fatt iż-żewġu. Kienu vera. Nibdilek eżempju ġifieri, fim? Mhux hekk? Ġew x'kien il-kunċett imma jiġri dan ix-xarabank jidħol ġomina għalfejn ħloqtu dan il-kuntest hekk jisu fittizju. Kif daħal xarabank ukoll. Xarabank, u baġġak ġi wara dispirat minnu. Ma jien naħseb illi kollox beda minn ħafna qabel, aħna konna nafu li xulxin żmien twil. Involuti fit-teatru, dejjem konna it-teatru fil-parti kbira li konna nagħmlu huwa teatru politiku u satiriku u soċjali, jiġifieri il-messaġġ dejjem huwa fuq livell soċjali imma bid-bisima. U mhux sempliċement billi nirrextaw. U minn hemm bqajna mbagħad eżek grupp. U mhux biss, imma wkoll it-teatru li konna nagħmlu dak iż-żmien, naħseb li kien wieħed minn tal-bidu, kien teatru li dejjem kien ikun fih il-mużika. Ovvjament minħabba li l-Vince konna nkunu miegħu u jaf jikkomponi l-mużika u il-mużika tiegħu dejjem kienet mużika tal-widna. U allura il-versi li konna nagħmlu, Vince kien jimmużikhom u konna nagħmluhom mbagħad għat-teatru. Fil-fatt uħud mill-kanzonetti illi hemm faħna maħniex kienu kantati qabel u kienu diġà
in-nies konxi minnhom għax konna nkantawhom fit-teatru. Ovvjament. Bat adattajtuhom użajtuhom. Mbagħad adattajnihom għat-televiżjoni. Dak iż-żmien kien differenti wkoll u għalajtu ħafna kritika dwar din għaliex ma kienx sempliċement intom qed tirrakkuntaw xi storja fittizja, ma kien fih kif qed inti ħafna messaġġi soċjali, imma anki kienu jgħidulkom partiġani mhux biss soċjali. Ġifieri kien jesponi ċertu ideat u fehmiet politiċi għanetu hekk. Hija xi ħaġa li llum tħarsu lura jiddispjaċikom li għamiltuha. Le, assolutament. L-ewwel qed jien nemmen li ħadmu neutrali għaliex in-nies neutrali qegħdin fiċ-ċimiterju nkella huma giddibin li jgħidu li huma neutrali u fil-fatt mhumiex u jiena għalmenu u naħseb ġew u Vince bħali aħna qatt madna li aħna neutrali u dak li nemnu konna nippruvaw nipproġettaw fit-teatru u dak iż-żmien kollha nagħmlu ħafna teatru anke ta' triq biex nipprotestaw kontra nuqqas ta' libertà li kien hemm dak iż-żmien, eċċetera. U konna anke applikajna dak iż-żmien biex nagħmlu dal-programm u kien ġie rifjutat. U mbagħad kien inbidel il-gvern u dal-istess programm kien aċċettat. Però mbagħad il-programm kien jitkellem kontra l-gvern, ġifieri kontra l-gvern li kien għadu kif tagħna l-permess biex nagħmluh. U allura n-nies tħawdu għax min qed jgħajjarna illi aħna konna grupp ta' nies favur l-oppożizzjoni u kien hemm min qed jgħajjarna. Għax aħna tagħna programm il-gvern u qed ngħidu kontri minn fuq għax suppost dal-pajjiż għax il-gvern iħallik tagħmel programm għandek toqgħod titkellem favorija. Eżiv il-gvern għandu jħallik tagħmel programm. Imma fix-xandir nazzjonali mhux suppost iżomm ċertu element ta' neutralità ġew x'taħseb. Ma ħanaqlek l-ewwel qed jiena naħseb illi dan huwa naturali, speċjalment fil-pajjiż żgħar tagħna, illi meta inti titkellem fuq il-politika kemm b'mod serju u anke b'mod komiku u anka satiriku għax huwa ftit differenti, in-nies min jieħdok mod u min jieħdek mod ieħor. Allura meta tikkritika lil-naħa in-naħa l-oħra tieħu gosbik u meta tikkritika lin-naħa l-oħra in-naħa li inti ġifieri dak huwa normali. Jien naħseb ġew li l-ikbar mhux kritika l-iktar li kien ixxokkja lil dak iż-żmien ma kienx għax kien hemm naħa jew oħra, kien il-fatt li qed nitkellmu fuq il-politika. U li qed nagħmlu satira fuq il-politika li qed titkellem tagħmel song fuq il-Parlament. Dik ma kienx xi ħaġa li aċċettata għadha mhux aċċettata, ħadd ma kien għamilha forsi u x-xokkjat. Naħseb li s-suġġetti li konna fil-Q għand il-Ministru u dawn l-affarijiet, ovvjament xi ħadd lillum jien jgħidu li daw għadhom validi sal-lum, ġifieri kull darba li u sa ċertu punt validi fuq kull partit. Fuq kull partit, ġifieri bħala fil-ħajja naħseb l-iktar ħaġa li għax tkellimna fuq suġġetti li ħadd kien għadu ma tkellem fuqhom. Kienu tabu kważi. U tkellimna wkoll fuq il-Knisja. Li dak iż-żmien ukoll ħadd ma kien jiċċajta biha u aħna kien ikollna ċajt fuq l-Arċisqof fuq il-Knisja u dik kienet ukoll xi ħaġa ġdida. Illum narawha normali, ma inti titqis. Dak iż-żmien, il-kuntest ta' dak iż-żmien. 30 sena nitkellmu. Kon differenti, ħana raw f'dan il-filmat, ġanna filmat. U nixtieq nirringrazzja ta' daw lil Soraya illi marret fuq il-YouTube u għamlet channel sħiħ biex aħna nkunu nistgħu naraw aħna jew aħniex u aħna ħadnihom minn hemmhekk grazzi lil Soraya. Issa dan kien l-ewwel candid cameras illi saru f'Malta. U Peppi kien jelaqilhom il-ġelatu qabel ma jturhom ħa naraw. No, thank you. I've judged you for one, okay? You've just tasted it. I don't want it now. To show you how good it is? Yeah, I know how good it is already. I'll have You another tasted one. it? Right. I've That's okay. tasted it already. But anyway, you can. I've tasted this. Yeah, I know, but I don't want it now. You've eaten it. Why? Because I don't. I'll have a fresh one, please. No, it's a policy over here that we taste it Yeah, before well, I giving it don't to. want it. Sorry. طيب. No. Vanilla or it? Yes. كم 20 cents. دوقوا. شنو؟ دوقوا. تتنجم دوقوا لكن؟ طيب حكم. دوقوا غير طيب. ليش؟ شنو؟ مش جرات شايف انت؟
Dak biex nuri kemmu tajjeb. Thank you, alright. Jene, bis sew tajna jde. Tajjeb, u s-telefona t-jazbok. ċiġ dik ieħor. Mux minn dik urid. Mela milli ma trid. Le, mux minn ħaddek. Min fuq li għarajtek kemmu tajjeb. Prosit, nafi tajbin. Ġili doqtom? Jien qatt ma kont doqtom allura rrid indoqhom miegħek. Duk waħda għalik, u. Jiddispjaċini ma jkollok tieħdu. Mux għalli, u, jen. X'ġifier mhux se tieħdu. Ġifier mhux minn ħalek kif titqażżiżni? Mhux bniedem bħalek jien. Għaliex titqażżiżni? Inti titqażżiżni mister. Tieħdu ġifieri da, fil-każ għax se għal l-inkwida. To show you how good it is. Can I have a fresh one now? No, why? Why do you taste it? To show you how good it is. It's good, it's beautiful. Why are you hesitating? I was wondering why you ate it. You want me to taste it again? No, no, no. Okay. Tajbin kienu, u kajt najdum nala dak iż-żmien ma tantx kienu jafu knies għax kif kullu mur immaġina Peppi laqnu mill-ġelat jgħidu. Daw kienu xi ħaġa differenti imma jiġifieri minnhom kont toħroġ l-spontanjetà anki tal-poplu tagħna u ġvera kienu xi ħaġa divertenti. U kienu jgħidu xi ħaġa wkoll jiġifieri naf darba konna minna tapit. Intu dieħel vejaw. Barrakka ta' fuq. Barrakki. Għamilna tapit. U għedna n-nies imsaħsaqajk qabel tidħol. Ġvida tidħol. Kienu jobdu. U kienu jobdu in-nies. Il-laħwa. Ġifieri hemm ukoll Social experiment, social issa. experiment speċi għaliex kienu dal-boħra minna esperiment vera kien interessanti kien illi kien hemm xi ħadd qiegħed jistenna biex jidħol ta' parzjal interview u biskid ma jafx dali mbagħad liħor li kien ħdeħ li kien miftieħ joħroġ dak tal-interview li liħor jgħidlu isma' vera da gay. U da jidħol għall-interview da minnu li ma jafx biex. U liħor jibda jisasem mistoqsijiet normali, imma u għax minna liħilda. Għax għandu ġo moħħu. Per esempio, taħdem bil-lejl, inti għandek problema bil-lejl, taħdem, u dak bil-lejl madu. Ġi preferi taħdem mal-irġieri u man-nisa, għalli għakun għet jinterpretom. Dat issa social experiment, kif in-nies jirreagġixxu. Ħanifsu l-lini ta' telefons min jixti jgħidilna forsi li ma kienu l-aktar partijiet favoriti tiegħu ta' ħna ma nix jista' jċempilna 2-2-9-1-3-9-1-3 jew kella 2-2-9-1-3-9-1-4. U mbagħad kien hemm ukoll ġew it-television li jkellmek. Din ġew debona nimbagħad rajni ħanki f'xara bank jagħmel is-satira Ta' James Bondin illi kien jitkellem mit-television. Dik x'kienet dik l-idea? U mhux biss li jitkellem mit-television, imma wkoll li kien jagħmel sa fejn fina jekk niftakar sew anke l-ħabarijiet. Mela. Jirrispondik. Sewa, allura jirrispondik. Għadilhom ritratt. U joħloq l-ħabarijiet u. Interactive. Ma u dak iż-żmien kien Jiġifieri is-social networking illum tant nitkellmu bih dak iż-żmien provajna nagħmluh bit-televiżjoni. U darba minnhom ħareġ anke jekk ma niftakar sew ballun mill-television. Allura fil-li kien hemm partita futbol u kienet jikkummenta fuqha fil-li f'daqqa waħda l-ballun illi kienu qegħdin jilagħbu bih fuq l-iskrin tat-televiżjoni. F'daqqa waħda dik il-familja sabitu fis-salott bil-konfużjoni kollha illi qajjem. Dawk kienu għax il-mod kif kien strutturat il-produzzjoni kollha kemm ma kienx storja mill-bidu sal-aħħar imma kienu Niftakar ix-xena pereżempju differenti. interactive li qed jaqra l-ħabarijiet, qed jgħid li grupp ta' nies intilfu. U daw jgħidu lu aħna qed jaraw television. U da joħroġ il-kamra jaħdilhom ir-ritratt daw jagħmel rapport fuqhom dak il-ħin. Fil-fatt Vince ħanoqgħod Isu Facebook, ġifieri. Eżatt, ħanoqgħod ftit ħanaraw din ix-xena li qed tgħid inti meta joħdilhom ir-ritratt, għax vera ħelwa. X'telenovella hija, aħna ħna jew maħniex? L-aħbarijiet! Jista' jġibuna fl-aħbarijiet! Għalmenu jgħidulna fejn qegħdin! Ixalu! L-istqarrija temtajt li l-pubbliku huwa mitlub jikkopera. Battle on the Aluminium Planet huwa l-isem ta' film li se jinġibed kollu kemmu f'Malta. L-istorja tal-film titratta dwar ġlied kbir li seħħ fuq pjaneta li tkun magħmula kollha kemmi mill-aluminium. Id-direttur tal-film qal li kien dar mal-Ewropa kollha iżda kien propju f'Malta li sab eżatt dak li jixtieq, peress li nofs il-Gżejjer Maltin huma mimlija b'kull forma ta' aluminium. Il-film mistenni jibda jinġibed fi żmien qasir. U fl-aħħar għandna aħbar kurjuża. Tfajla li taħdem bħala postwoman ma tal-posta insterqitilha rota tagħha hekk kif kienet qiegħda tqassam xi jittri. Minħabba fek din it-tfajla kellha tkompli x-xogħol tagħha bil-mixi. Il-pulizija qed iżomm xi ċiklisti biex jgħinuha fl-investigazzjonijiet tagħha.
U b'dik l-aħbar ġejna fit-tmiem ta' dan il-bulletin tal-aħbarijiet. Sajjejda. U dawn mhux li jridu jgħidu. Il-television jurik li jaqbillu, għax il-bqija mhux importanti. Għax aħna m'għandniex rasna kbira għalhekk. Għandniex importanti. Ġara, tafu b'xi ħaġa oħra? Qedtilkom tafu b'xi ħaġa oħra? Dak lejlek, tkellem. Taf li lejlek. Iva lejlek, mhux int taħtalqek, xi ġralkom? Għax dan għax. Konna sejrin għax-xogħol. Hija tistennewni. Imma jmux għax-xogħol kont sejjer, għax dana jiena qiegħed fi grupp u konna serin inkanta. Ma vera daw l-aħbarijiet fil-qosor imma m'hemmx għalfejn dat-dettalji kollha. Dana għax jiena mort għax-xogħol. Għax wieħed ngħid Għax li ta' senjor sen sommu. Għajdilhom mister. Ħanajdlek jien. Dana konna sejrin għax-xogħol u tlajna s-soltu 8 fuq ix-xaraba. U mbagħad fid-daqqa u l-ħin tħanna ġolmina u Diki! Tħanna ġolmina u spiċċajnaw. Ers uftit ħanaħdilkom. Benzina. Ers uftit ħanaħdilkom rit. Mela li. Ekk, inġabru ħalli titlu kollha. Tajjeb, ara ġej. Ħemilħaq, Bertu! Kien magħna brota, iva, daħal ġomina. Kif spiċċa? Għadu kif wasilna Karozza tal-linja b'7 minn nies fuqha kienet involuta f'inċident stramp meta kienet għaddejja minn ġomina. Il-pulizija qed tkompli bl-investigazzjonijiet tagħha u rapporti dettaljati għadhom qed jaslulna. U b'dik l-aħbar ġejna fit-tmiem ta' dan il-bulettin tal-aħbarijiet. Inselmilkom u lejl it-tajjeb. Imma ma qax. Għasqalilna feqedi? Isu Facebook tal-lum, Pep, u dan. L-element tal-immedjatezza. Issa meta tmur lura 30 sena ilu, illum faċli tarhom dawn il-links u r-rabtiet. Ma 30 sena ilu ma qas kien jeżisti. U dak min kien dak li semmew li baqa iċ-ċukaj li baqa l-barra mill-mina. Dak sar minn. Dakka kien Bertu Ivan Fenek, insellimlu minnaw, illi kien jagħmel karattru. Għax kien spiċċa ġo post jismu iċ-ċukaj. Però il-riflessjoni li kien jagħmel fuq iċ-ċukaj kien dejjem jgħid mhux bħal Malta, ma fil-verità kollox kien fuq Malta ġifieri. Parsi mhux bħal Malta, kellna l-liċenzja ngħidu kollox fuq Malta x'ta parsijiet jgħidha fuq iċ-ċukaj. Fuq iċ-ċukaj. Imbagħad kien hemm il-famużi riklami. Ta' parsi riklami, mhux vera kienu riklami Vinsu dawn. Mhux parsi riklami, imma n-nies kienu jagħmluhom. Darba minna għax dak iż-żmien kien kulħadd bil-bola vostri. Kienet moda. Darba minna li għaw bola vostri jintefħu. Jintefħu. Kienu ġew il-PBS biex jixtruhom. Ħanaraw għaddi tal-bona vostri jintefħu. Ejja x'kombinazzjoni. Ħanieħdu telefonata imma qabel il-wara nofsinhar it-tajjeb. Importanti mbaxx is-setti tal-television. Hello. Għajdilna, sinjura. L-ewwel net proset ħafna. Grazzi, sinjura. L-ewwel net proset ħafna. U t-tieni, veru konna nieħdu pjaċir dak iż-żmien għax jien anzjana. Grazzi, sinjura. Ipprovala s-setta television tista' qabel ma tkompli tkellimna? All right, grazzi li sinjura li ċempirżilna, ma insomma min jixtieq jagħmel kuntatt magħna, importanti li tbaxxu ftit is-settijiet ta' television għax ma nikkomunikawx. Ngħidu ħafna drabi di ma qatt ma tkun biżejjed. Tibqa' tirrepetija. 2-2-9-1-3 jew inkella 2-2-9-1-3-9-1-4. Kont qed tgħidli fuq il-bana vostri li jintefħu. Imma x'kien ikun il-messaġġ warahom daw? Li pereżempju kien hawn kulħadd jagħmel il-bana vostri. Jew kulħadd bl-aluminium dak iż-żmien. Kienet kritika lilna. Fatt aħna dejjem konna ngħidu tallem itħaq bik innifsek u l-fatt l-ewwel ma konna ngħaddu biż-żmien lilna nfusna kif qed tara fil-karattri. U mbagħad ovvjament il-kumplament tas-soċjetà. Ħanaraw ftit il-filmat ta' daw ir-riklami, ħanaraw x'kienu jivvintaw biex ibijaw insomma. U tal-plakka wkoll kien. Poġġi fis-sod. Il-bank tal-Barrakka. Il-bank tiegħek. Huma bosta l-ismijiet li jiqpu jissemmaw matul iż-żminijiet. Illum, intu kol tista' tiqpa tissemma permezz tal-plakka Big Bros
Il-plakka Big Brass hija sabiħa u resistenti. Hija garantita li sservi ħafna aktar minn is-servi inti stess. Barra minn hekk, il-plakka Big Brass tista' tniżel fuqha il-kwalifiki kollha tiegħek bin-nobiltà, ir-razza u r-redika. Mingħajr ma jkollok ebda ċertifikat. Mela, ftaħar brixek intu wkoll u waħħal plakka Big Brass mal-bib ta' barra. Prodott ġdid tal-Malta ta' interess għal dawk li qed jibnu darhom. Balavostri Do It Yourself. Balavostri tal-plastik li tonfuħhom u tqedhom fejn trid. Poġġi Balavostri Do It Yourself fil-gallerija, fil-ġnien, fit-taraġ, fil-kurudur, madwar is-sunken sitting room, ma' swimming pool fit-tennis court. M'hemmx limitu għall-użu tal-Balavostri Do It Yourself. Varjetà ta' kuluri fosthom, ġebla fuq il-fil, ġebla bin-nugrufun, ġebla biż-żejt maħruq u ġebla bil-ħaxixa. Mela, sebbaħ darek intu koll. Waħħal Balavostri Do It Yourself ma' kullum kien. U vera kien hemm minn ċemprela li jom daw, dik li sbaħ biċċa ġifieri minnhom kollha. L-after, dak li ġew. Għax tinsiġ dak iż-żmien dat tip ta' ċajtu hekk ma kienx. U dak iż-żmien kien il-bini moda, daw il-galleriji tal-ġebel, daw il-Balavostri tal-ġebel, ġifieri kienet xi ħaġa illi kważi hawnhekk aħna konna qegħdin nikkritikaw lis-soċjetà, aħna inklużi x'aħna parti mis-soċjetà, fejn kienu din jitneħħew daw il-galleriji tal-injam, tradizzjonali sbieħ. Kien perjodu ta' hekk. U bdew jieħdu daw il-galleriji tal-ġebel li bdew f'jumot jew ieħor jistunaw ftit jew mal-ambjent tradizzjonali Malti. U din il-kritika kienet ġudar reklam kien fih nifsu satiriku u kritiku għal dak li konna din nagħmlu aħna. Fl-aħbarijiet qal li ġejjin jiġbdu l-film Aluminium Planet ġewwa Malta. Eżattament, dik għall-istess tal-aluminium. U sabu Malta bħala l-iktar. Kulħadd jagħmel dak tad-deb ngħidlu jiena. Mela ħan nieħdu telefonata l-wara nofsinhar it-tajjeb. Wara nofsinhar it-tajjeb lilkom hawnhekk minn Mount Carmel qegħdin naħdmu hawn xogħol u qed insegwu l-programm. Grazzi. Insellmu lil dawk kollha li qegħdin residenti hemmhekk u anke lil-ħaddiema wkoll. Nixtieq ngħidilkom proset. Grazzi, Nixtieq ngħidilkom proset ħafna u anqaltu l-memorji ta' ħafna nies hawnhekk. Grazzi. Grazzi mill-qalb ta' din it-telefonata, il-Sinjora, u grazzi lil dawk kollha li jkunu qed inseguna anke minn sptarijiet, eċetera, illi jkunu qed iseguna regolarment u da dan nirringrazzjawhom għaliex dejjem isegwu TVM l-ewwel nett. Grazzi mill-qalb. Mela, apparti hekk l-iktar ħaġa sabiħa li kellu bdejna narawha mill-riklami, eċetera, illi kien programm kurrenti ħafna. Ġifieri ma kienx maqtuħ, mhux bħal drama li qed titkellem dwar epoka oħra, jew inkella dwar programm li qed titkellem dwar suġġetti li stajna niddiskutuhom meta rridu, kien programm li qed jitkellem dwar dak li qed jiġri llum. U dik kienet xi ħaġa. Dak iż-żmien. Dak iż-żmien, illum meta kienet isiru. Bil-forsu ġifieri nemmen il-medja għandha titkellem anke jekk qed nitkellem anke llum qed nitkellmu fuq 30 sen ilu, qed nitkellmu bil-perspettiva tal-lum, semmejna l-Facebook, semmejna ħafna fajt illum. Għax inti ma tistax tikkomunika man-nies illum bil-bieraħ jien ngħid. Tittaqbad il-bieraħ u ġibu llum. U mellu ġvin samiltu anka konċert bil-kanzonetti taħna jew maħniex. Bħal daż minn sena kien xi ħaġa hekk inizjattiva ta' Pawlu Testa, nsellimlu minn hawnhekk li qabad dawn il-kanzunetti. L-ewwel kien se jagħmel verżjoni b'kantanti ġodda, mbagħad li qal li jidħol fiha peress li speċi kont il-kompożitur allura u daħħalni u vera ħadd gost għax kien hemm rispons tajjeb. Il-reazzjoni tan-nies mhux biss li mlew is-sala, imma kulħadd ikanta. Kienet festa ta' bil-wieqfa kulħadd ikanta u dikha kienet ċerta sabiħa ħafna. Fil-fatt xi ħaġa li tibqa' ġifieri dal-programm ta' tlet il-programm prattikament daqshekk kull ma għamilna. Jissorprendik mill-bidu tal-aħħar, ġifieri kien nissorprendina dak iż-żmien għax għall-bidu konna verament imwerwrin fl-ewwel tnejn tiegħu il-mustejjer nexxi xi ħaġa ġdida. Imma il-nexxa b'mod tajjeb. L-ewwel tnejn, tlieta. L-ewwel kienu naqra kien nies ma kienux ċerti. Dal qed nitqu bih aħna għax qed nagħmlu mill-ewwel programmi. Imma mbagħad anka dat-teatru li semmejna li semma Vince ta' sena ilu, jien nissorprendejt ruħi l-ammont ta' nies li marru il-parteċipazzjoni li kien hemm fit-teatru, jiena immaġinajt li huwa programm li għadda u intesa'. Għax ilu issa li għadda 30 sena, mhux il-bira jewellu. Waħda mill-messaġġi li noħroġ ukoll minn dal-proġett li konna għamilna kien li wara l-ewwel programm u t-tieni
kien hemm kritika ħarxa meta ngħidlek. Qed ngħidlek ara kellna żewġ atturi ridu jitilqu. Kenna ta' waħed iċemplu u jgħidulna x'għamiltu lit-tifla fiex daħħaltuha. Fim? Kenna l-George li kien ibiħ l-ħaxix waqaf ibieħħu. Bis-serjetà qed ngħidlek, they couldn't take it. Tant kemm kellna kritika. Imma aħna bqajna ngħidu ejja nemmnu fil-proġett. Ejja naraw li n-nies jidraw il-formola. U b'nalla bqajna d-dejji. Li kien lest ħafna minn. Bqajna d-dejji. Mhux fil-kull ġimgħa. Xi tajna qalbna da ma kienx isir. Klif li mbagħad l-affarijiet ġraw bil-kontra, mbagħad kull fejn tmur, kull fejn mmorru. Żgur. Nies, klif il-programm ma jsemmu. Id-direttura tgħidilna fil-qosor. Ħajkolli nara hawnhekk imma ovvjament jiena vera napprezza li ġejtu hawnhekk fil-festa għax illum hija festa għal kulħadd imma naħseb illi anke għat-telespettaturi. Ma grazzi li stedintna. Ħadu ħafna gost bikom għaliex ħadna l-perspettiva kif qal Pepe tal-lum dwar xi ħaġa li tant baqgħet fil-lub tal-Maltin. Grazzi. Grazzi ħafna Vince anke tal-kanzunetti u tal-li permettejt li nagħmel dak id-duett tas-sigla miegħek. Grazzi ħafna lil ġew, grazzi ħafna lil Peppi. Nhar il-ġimgħa x'għandek xarabank kif ħanagħmlu reklam żgħir. Angelik, se jkun live Xarabank. Tajjeb, insegwu wara dak il-knisja. Xarabank. Minn hawn ftit ieħor wara li nurikom x'istgħu tirbħu jekk titlu taċċessaw il-paġna tal-Facebook tagħna tafsu like u share u hemm ħafna nigalis biex tirbħu. Wara se nitkellmu dwar il-festa tal-lum, illum wara Sirrandan qed niċċelebraw ukoll il-festa ta' San Pawlu u se nitkellmu dwar dawn iż-żewġ avvenimenti minn hawn ftit ieħor. Issieħeb mal-komunità kbira ta' ħbib tagħna fuq Facebook. Issa li lħaqna l-fuq minn 5,000 like, il-paġna hija dejjem aktar aġġornata u interessanti. Tul ix-xahar ta' frar kull min jafas like u share fuq 12 to 3 Corazon jidħol fiċ-ċans li jirbaħ dan il-hamper kollu prodotti U-Boss grazzi għal Kemimart. 12 to 3 Corazon. Fittixna fuq Facebook. Mela, fuq il-paġna tal-Facebook tagħna għandna ħafna likes ġodda, tinsewx li tellajna anke l-filmati tal-kunċert żgħir li għamilna nhar it-tnejn, ġifieri jekk intom tliftu xi biċċa tistgħu terġgħu issegwu kemm l-intervisti u kemm anke l-kanzunetti fuq il-paġna tal-Facebook meta tfittxu 12 to 3 Corazon. U issa nixtieq inlaqqakom ma' membru tal-crew tagħna, ma' Stephen li jiena nsemmih is-soltu bħala l-floor manager tagħna. Imma Stephen huwa wkoll biex ngħid hekk l-enċiklopedija tagħna x'kull meta jiġi xi ħadd hawnhekk anke xi ħadd mgħallem xi professur jiġi u jkun irid iżid il-biċċa tiegħu għaliex ikun jaf fatti ma nafx minn fejn jġibhom naħseb għaliex inti għandek ħafna general knowledge u nkollu taqra. Nħobb naqra u nistudja u nisma' nitkellem mal-anzjani jgħidu ċertu affarijiet li kienu jagħmlu li ma kinux da, biss ma nippretendix ta' professur. Li ngħid jiena huwa delizzju tiegħi mmur infittex naqra u nagħmel nitkellem. Top ħafna l-erf inti. Ejja, l-kultura Maltija toġobni fhem, mhux Maltija biss, imma l-iktar ovvjament ta' pajjiżna. U xtaqt mill-qalb li llum nitkellmu ftit dwar San Pawlu dwar ir-Randana li x'inti tkun taf ċertu affarijiet li aħna ma nkunux nafuhom. Pereżempju, il-festa ta' San Pawlu nibdew biha. Illum speċi ta' niċċelebraw għaliex iċċelebrajni nhar is-sibt li għadda minflok minħabba li llum ħabat ras ir-Randan. Mela, San Pawl kif nafu huwa wieħed mit-tliet patruni ta' Malta, flimkien ma' San Popolju u Sant'Agata, imma iktar huwa meqjus bħala missier il-Maltin biex ngħidu hekk tajjeb. Ovvjament. Mela, ċertu kurżitajiet li nistgħu nagħmlu rigward il-festa ta' San Pawl. Per eżempju, jien mhux nidħol fil-mertu jekk hux vera ħabbat San Pawl il-baħar is-Salini Delli Mara. Għalija se tħabbat tinje, se tħabbat witilha. Kieku tajjeb tinje. L-importanti l-fidi. Il-fidi qed tifhem. U magħhom mbagħad jibdew jiġu ċertu stejjer. Jista' jkun li veri, u li mhux veri, sta għalina nemnuhom xew le. Mela, biex nibdew skont il-folklore, skont kif kienu jgħidu n-nies, San Pawl ħabat pressa poco fejn illum il-ġurnata San Pawl il-baħar hemm it-torri ta' Winja Kort. Dik l-akwata, kienu jgħidula tal-assilin. Tajjeb, ħabat dik l-akwata. Issa, ħafna minn nies kienu jaħsbu li ħabat mal-gżejjer ta' San Pawl. Imma fil-fatt mhux hemm ħabat. In-nies dwar jgħidulhom il-gżejjer ta' San Pawl għax qabel gżejjer ta' San Pawl